Ħogos ħafna li tkun miegħi. Anke l-istudio bla jtix f'dek law. Napprezza. Kull meta nidħol hekk ngħid kemm arja sabiħa. Grazzi. Nisperaw li wkoll nitrasmettu dil-arja sabiħa pożittiva lit-telespettaturi li jkunu qegħdin iseguna. Fil-fatt dak huwa sabiħ li tħossukom komdi anke kif titkellmu magħna u anke wkoll aħna magħkom suġġetti li b'xi mod jew ieħor joltu lil kulħadd b'mod partikolari f'dawn iż-żminijiet tas-sena, żminijiet sbieħ tas-sajf u xbera sħana fil-Gżejjer Maltin u Għawċim, imma tajjeb illi wkoll nitrattaw suġġetti illi jolqtu lilna il-koll. Is-suġġett sempliċi kemm verament wieħed ifittex lilu nnifsu, jsib lilu nnifsu u ħadd ħliefek ma jista' isib lilu nnifsu das kemm tista' ssibu int. Dija xi ħaġa ovvja. Illum ħanorbod daqsxejn is-sessjonijiet kważi maqudin flimkien. Ma' Mattejos ħanitkellmu dan is-suġġett. U mbagħad ħajkolli miegħi ukoll aktar tard il-professur Alex Borg illi żgur iwassal messaġġi pożittivi u kemm huwa bżonn l-eżerċizzju li kelli li nieklu minħabba d-diffikultajiet fis-saħħa tagħna b'mod partikolari fil-qalb. U lejn l-aħħar tal-programm ħajnaqgħod magħna l-konsulent psikjatriku l-professur Joseph Vella Baldacchino. Fejn għandna storja li ħanwassalha lil props ta' persuna li nistgħu wkoll nidħlu fiha ta' ma jimpurtax. Ta' persuna illi xebat il-raġel tagħha jgħaddilha l-kummenti minħabba li hija qawwija. Ovvjament kull bniedem iħoss, b'mod partikolari mara meta tibda tisma' lil żewġa forsi jitfal għall-botti, u għax dik isbaħ, u għax isek hekk, jew isek hekk, dina qamet filgħodu u ddeċidiet li tibda dieta u d-dieta għamlitha stretta. Tant kemm għamlet dieta stretta illi affettwatilha wkoll is-saħħa tagħha. Spiċċat depressjoni u waħda mill-mistoqsijiet li ħassaqsi il-profs, il-mediċina, il-kura tad-depressjoni jekk mhux se terġa' twaqqagħha billi tiħxien minħabba li hemm tendenza li ċertu pilnoli jħaxnu l-dak li jkun. Allura dawk huwa mistoqsijiet għall-profs, però jien naħseb li tintaqa' magħhom dawn it-tip ta' każijiet. Mhux se ngħidlek kuljum imma kważi. Illi kumment Karl jista' jew ikisrek jew itellak. Ġifieri għandek min illi dak il-kumment li qala iġorru miegħu jissakka ġo fih jgħid jiena beżżula, jiena kundannata, jiena aħjar ma noħroġ mid-dar, jiena nispera ma jarani ħadd għax nistħi anke fir-ritratti, nistħi jarawni barra u jkompli nieżel. U hemm min jgħid dak il-kumment kien l-aħħar punt li kelli bżonn biex inqum minn dir-raqda li jilni fiha u nagħmel xi ħaġa bis-serjetà. Xi ħaġa bis-serjetà mhux biex impaxxi lil dak li jkun bil-fors, għax dak jista' jkun tajjeb illi jkun dak il-punt li tgħid issa qabbiżhom li dal-bniedem jew dil-bniedma. Jiena ma dil-bniedem jew ma dil-bniedma ma nimmaġranix nibqa' nqatta' ħajti m'iniex komda aktar xbajt dak kien jonqosni ħanamel li hemm bżonn. Jew jista' jkun tgħid isma' m'iniex dak li stat. Però ħanuża din l-enerġija tajjeb illi forsi waslet għandi b'mod negattiv ħattalija biex jiena ninbidel, biex jiena ngħid isma' jiena qomt minn hawn u ħannara tassew x'nista' nirranġa. Forsi min qalli l-kumment ma qalilix bl-iktar mod polit u li jgħinni, imma pjuttost kissirni l-kumment, però jiena tkissirt dak il-ħin orajt. Issa ħanibni li nnifsi billi tassew inħares lej x'nista' nagħmel aħjar matul il-ġurnata tiegħi u b'mod regolari. Ħalli kemm lilu nagħti risposta. Jew inkella kemm lilu ngħidlu grazzi tal-kumment jew lilha. Tajjeb? U anke lil ħadd ieħor illi jiena nkun ta' ispirazzjoni għal ħadd ieħor. Għandna l-għażla. Nisimgħu ħafna drabi fuq it-television ukoll Karl. Illi kważi l-iktar nies illum tarhom outspoken u liberi li jitkellmu u ma jisħux. U ma dawk in-nies li meta kienu żgħar pereżempju kienu jisħu ħafna. Jew għaddew minn bullying, jew għaddew minn xi episodji vera gravi. Fidik tagħmek. Illi mhux ġara li jott, però x'ħad tagħmel minn dak il-ħin il-qudiem. Dejjem għandek żewġ toroq x'tagħżel. Għażel it-triq inti u tgħidli faċli tgħidha. U hekku, u iktar faċli taqbad it-triq l-għażiena li jien nissakkar ġo fija nnifsi, noqgħod id-dar, illi jekk pereżempju jistidnuni anke l-avvenimenti ngħidilhom le, nivvintalhom li huwa dak iż-żmien tax-xahar, nivvintalhom li għandi wġieħ ta' ras, nivvintalhom li tfal għandhom xi ħaġa, meta fil-verità ma jkun xejn minn dan. Ikun biss li jiena rrid naħrab minn dak l-invit. Ma rridx nidher qudiem in-nies. Jew inkella tgħid isma' jiena ġieni dal-invit. Għal-mod tal-kelma għal dak it-tiġ tliet xhur oħra. Issa naf x'nagħmel.
Salakinhar jiena irrid nidher ħafna ħjar milli jien illum. Irrid inħossni ħafna ħjar milli nidher illum u rrid immur nilbes ħwejjeġ illi naf li bihom ħanidher vera aħjar milli qed nidher illum. Mela għandi deadline, għandi ġurnata. Jew inkella ħanerġgħu ngħidu nista' nibqa' d-dar nibki xortija. Il-bieraħ mal-psikologu tagħna Dr. Gallia, Michael Gallia, nsellimlu mill-ġdid minn hawnhekk u l-familjari tiegħu għaliex naf is-sinjura tiegħu tkun qiegħda segwina. Tkellimna dwar ir-rabja. U ħareġ punt interessanti ħafna illi tirrabja hija xi ħaġa normali, illi kulħadd huwa tajjeb li tirrabja, però x'tagħmel b'dik ir-rabja jgħod. U hawnhekk naħseb illi ħareġ punt interessanti ħafna li illi persuna tiġi mkasbra jew inkella majra jozzikata, tirrabja għax ħoxna, għax hekk, għax kollox impaħpaħ, eċċetera, eċċetera. Dejjem qegħdin ngħidu dan bla ebda disprezz, dejjem kuntent illi jħossu illi huwa qiegħed fil-glorja u ma jonqsu xejn. Anke dawk li għandhom forsi xi żejjed jew inkella li huma qawwijin. Aħna maħna ngħidu xejn minn dan, dawn huma nies kuntenti, però statistiċi u nies esperti jgħidulek illi l-ħxuna żejda mi tajba l-ħadd, dan huwa fatt. Imma għamilu kuntent. Fera. U allura r-rabja tista' tuża għall-vantaġġ tiegħek. Ekku. Illi tajt isma' għandek għażla. Jew ir-rabja illi ħadd irribattija li toffendi tajjer il-dak li jkun, eccetera. Jew ir-rabja titfaħħa ġo fik u allura inti aktar titkases l-isfel kif qed tajt. Jew inkella dik ir-rabja ħatuħu vantaġġ minnha u ħatamel dik ix-xi ħaġa illi lilek ġellitek biex inti timprovja, timmiljora il-ħajja tiegħek. Inti semmejt l-Amerikani, semmejt il-magazine show. L-Amerikani wkoll jew Ingliżi insomma xi huwa sejjin bl-Ingliż għal qatt ma tista' tgħid. Għandhom terminu li vera joġobni, Karl. Action beats worry. Yes. U action builds on anger. Illi jekk ninnutaw li hemm komuni bejniethom daw hija l-kelma action, l-azzjoni li tagħmel xi ħaġa. Mela għandek min joqgħod jgħid Marelli minn xi xħanaddi jew Marelli jekk jiġri jekk jew jekk jiġri jekk. U peress li ma jagħmlu xejn fuqha, hemm ċans tajjeb li dik il-biża ssir realtà. Però jekk inti tgħid jiena ħa nara x'se nagħmel, jiena ħa nieħu azzjoni. Jekk huwa piżejjed u qed idejjaqni, x'nista' nagħmel illum qabel għada biex nindirizza dik il-problema. Forsi wasal iż-żmien illi nibda minn sempliċement immur fil-cupboards u fil-friġġ u nara li huwa dak l-ikel illi flok ma jgħinni jagħti kissirni, illi flok ma anka qed jagħtini aktar saħħa qed iġani nħossni aktar guilty wara li nieħdu. Jista' jkun li għandi xi ikel illi huwa volpi imma fuq barra bis-suf tan-naġa illi inti meta tiklu tgħid għall-erwieħ imma taf li biżmien iżmien qed iħaxxinni. Taf li ma li niklu wara qed inħossni guilty ta' x'għamilt bidejja, forsi anke ħruq ta' stonku dardir, forsi anke xi diarrea, ma nafx. Mela x'azzjoni nista' nieħu issa jiena waqt li anke qed nara l-programm ta' Karl, forsi malli jispiċċa. Nista' nqum minn hawn jiena nara daqsxejn x'għandi fil-cupboards u narmi dak l-ikel. Tgħid li dax pasta żatajiet tarmi l-ikel, dax disrispettu, hawn tant tfal imutu bil-ġuħ. U dik qed tgħidili anke ommi, u nsellmilha minn hawn forsi qed tarana x'bħalissa qiegħda bil-lif. Illi hawn tant tfal imutu bil-ġuħ il-Brażil. Dak iż-żmien ta' tifel li kont. Kont ngħidilha, rajt, ġi ħankompli nikol mela avolja jiena mimli, avolja kważi mdardar bl-ikel. Però dak it-tifel tal-Brażil jiena, għamiltlu xi favur billi kiltu jien l-ikel. Għamiltlu favur kieku dak li kelb xi mod wasallu. Mela alternattiva oħra hija dal-famuż food bank. Illi jekk aħna għandna xi ikel, tgħidli ma jekk ħajamel li ħażin għalija, mhux ħajamel ħażin lil dawk in-nies illi il-food bank qed jagħtihom l-ikel. Naqblu, it-sokkor qatt ma ħajamel ġid, però kemm jista' jagħmel aktar ġid lilhom li inqas trej u naqra milli jagħmel lilek illi inti diġà kilt biżejjed u dak il-kaloriji żejda, dak ix-xaħam żejjed, dak it-sokkor żejjed, kompli jżidlek max-xaħam li għandek diġà. Mela ejja niddeċiedu. Dak li kelli għandi d-dar. Għax id-dar qisu vending machine, Karl. Però ħafna qar minn hekk għax vending machine forsi tniksek il-kuxjenza li qed titfala l-flus il-ħin kollu. Il-kabber tad-dar, issa lax strajtu ħin iklu danu.
Mela għamel tindifa tal-kabert, hu azzjoni. Għamel tindifa fil-friġġ, hu azzjoni. Dak diġa ħajkun pass tajjeb. U għamel weda miegħek innifsek li minn issa l-qudiem fil-friġġ u fil-kabert jidħol ikel biss illi taf li inti ħajjejnek. U dan ta' min ngħiduha Karl. Għax hawn di l-impressjoni falsa illi kull huwa tajjeb iħaxxen. U dak illi huwa healthy huwa ħażin fit-toma mhux vera. Ħanistenel dak li jkun jaqbad il-mobile li għandu qudiemu Karl. Jew jaqbad dak il-laptop u jfittex delicious healthy recipes. Tasty healthy smoothies. Tasty food which is good for fat loss. Illum il-Google tajjeb daqseg bil għamlu reklama minna xej ħażin. L-internet huwa l-akbar ħabib tagħna. Huwa sors ta' informazzjoni. Qabel konna bl-encyclopedia. Tittoqgħod qalleb illum l-encyclopedia tiktiblu xi ħaġa. Jiena hawn nitkellem dak li kunna f'min qabad diġà l-mobile u fittex żgur. Ara, il-biċċa xogħol qiegħda hawnhekk illi fil-ħajja li llum qegħdin ngħixu bil-fors irridu nikkumbattu kontinwament. Issa, x'jiġifieri mela, minħabba l-kumdità li għandna, minħabba it-televiżjonijiet kbar li ħajruk aktar toqgħod qudiemhom, minħabba sistemi ta' xtara, films, teleserials, barranin, lokali, programmi televiżivi Maltin u barranin. Minħabba s-sufan komdu illi llum għandna, illi ma jkissillekx il-patata u darek, illi huwa recliner toqgħod komdu, illi tqatta ħafna ħin fl-arja kondizjonata, fix-xitwa fil-heating. Għandna ħafna elementi illi il-kumdità li għandna qed niġu aktar għażinin, dan huwa fatt. Mhux hekk illum min baqa' jmur jimxi jien naf tant kilometri biex jasal ix-xogħol ħadd. Illum trasport pubbliku b'xej għal ħafna Maltin u għawċin li huma żgħar dik kollha xejn qed tifhem tajba, imma qed niġu aktar għażilin. Għax ħanżid miegħek Karlek ma jimpurtax. Ħantelfek daqsxejn. Illi sabu ċar kristall. Illek aħna fil-ġurnata nagħmlu nofsija exercise, mhux qed nitolbu hawnhekk lezzjat, nofsija exercise. Meta tiġi biex tirrilassa fuq dak id-deck chair, fuq dak is-sofan, ħadd irrilassa ħafna aktar. U speċjalment għandek ħafna iktar ċans li torqod ħafna iktar komdu u torqod ħafna iktar fil-font. Ġifieri l-ironija hija li jekk inti fiżikament taħdem matul il-ġurnata, meta tiġi biex tirrilassa ħafna ħjar. X'qed jiġrilna? Qed jiġrilna li mela semmejna dawn l-elementi kollha, il-kumdità li ma tantx nimxu, li nipparkjaw kemm jista' jkun viċin id-dak u ħadd bil-karozzi. Maġġoranza tal-familji għandhom il-karozzi huma fil-minoranza dawk li m'għandhomx u jużaw trasport ieħor, allura l-eżerċizzju huwa verament minimu. Tgħid li mela jekk timxi eżerċizzju għalmenu aħjar timxi milli xejn. X'qed jiġri ħafna nies tintaqa' magħhom filgħodu marqat xejn dal-lej bisħana li għandi l-air conditioner. Saqqu mhux komdu komdu xajtu ġdid. Mela x'għandek? Jiena naħseb illi l-bniedem illi għalkemm qegħdin ngħidu li aħna naħdmu, vera naħdmu għax naħdmu sigħat. Kulħadd jagħmel il-ħin tiegħu tax-xogħol ħafna nies jagħmlu ħinijiet twal u anke minn part-time għal ieħor. Però naħseb illi maħniex ngħajjew biżżejjed tgħidli żgur aħjar. Iwa vera. Imma l-ajja li inti taħli l-enerġija, ħan nitkellem mod ieħor ara. Meta taħli l-enerġija, inti tkun tistriħ. Ħabboġġija mod ieħor jien, meta tiċċaqlaq. Ġismek ħajatik raġuni biex tistriħ. Jekk inti użajt il-ħin kollu moħħok. Imma fiżikament ġismek ma mill xejn, ara kemm kbira Karl. Il-moħħ tantu kbir, illi meta jaf li ħadmu l-muscles, jitfalek ċertu kimika illi tibatek torqod ħafna iktar fil-font u aħjar. Meta inti ma ħadimx fiżikament, iżda jibdib m'għandux għalfejn jissejħ. Fil-fatt meta inti pereżempju mhux imdorri tagħmel affarijiet u tajt ħanagħmel ħanbajaddi l-kamera ħan ivvinta u mbagħad trid innaddaf wara u nerġa' npoġġi l-amara f'posta. U mbagħad jgħidlek u jorqod u kapaċi jgħidlek kemm li ma norqod waħda sew vera konta jien. Iċ-ċiklu. Issa dan huwa il-punt kruċjali għaliex il-ħajja hija dik li l-istil ta' ħajja li qegħdin ngħixu hija dik li. Allura aħna kif ħansibu bilanċ?
bej il-kumdita u jiena din mistoqsija tiegħek. Bej il-kumdita kif ħanara, kif ħanamel biex jien personalment aħna il-koll inkunu b'saħħitna f'dak li għandu x'jaqsam saħħa. Mela, number one, l-ikel. Huwa punt kruċjali x'tip ta' ikel għandna niklu, x'tip ta' ikel għandna nixtru, nażlu, li nagħmlu pjan x'tip ta' ikel, mhux nixtru ħafna affarijiet ma nużawhomx, ħela ta' flus għal xejn. Bla pjan tmur id-dar bil-ġuħ, għax hawn min ta' hawn min jagħmellek ġurnata Mattejos. Li ma jkollok xejn, forsi jkollok xi ħaġa żgħira, u mbagħad imur id-dar bla pjan, m'għandu xejn lest, jiftaħ il-kabord, dak li jsib lest, nafu x'inhu, il-lest huwa lest u x'vera. U allura nibdew niklu u xi ħaġa faċli hija xi sider ta' tiġiġa friżata li huma tajbin ta' li ma xtieq ngħidu li huma ħżiena bħala toma. Illi inti xalt il-frajer f'5 minuti saħan u tfajthom u ġew tajbin ta' ngħidlek ġew tajbin u nagħmlu t-tixxu ta' nagħmlu nebki biex inneħħu ż-żejt. Qed tifhem? Issa li kieku inti tipprepara bħal dan għandek l-għażla tara. Karl, taf x'inhi? Il-good news, the best news, illi m'hemmx bżonn bilanċ. Ġifieri. Mela kif tkellimna, jekk inti tagħmel nofsija exercise, fil-ġurnata għandna 48 nofsijat. Ma jitolbokx ġismek illi tagħmel nofs ġurnata tagħmel l-exercise, in-nofs ġurnata l-oħra bil-qiegħda, taħdem tirrilassa, tagħmel li trid bil-qiegħda. Le. Kull ma jitolbok u di approvata nofsija waħda minn 48. 30 minuta ta'. Kieku logħba futbol, kellha tiġi 47-1, tgħidx kemm nitqunu xewjen, jiena wint ngħidu nagħmilha. Innemel kontra bledmin, 47-1. Lasa kull m'għandu bżonn ġismek dak il-1. Nofsija waħda minn 48. L-oħrajn tista' toqgħod bil-qiegħda. Jekk dik in-nofsija tagħmilha sew u approvat. Ekku le mhux tagħmel nofsija tektek bil-mobile. Le, sew. Nofsija tiċċaqlaq, tħaddem jekk jista' jkun ġismek kollu, tħaddem il-qalb, naf li ġej Dr. Elix u qed nitkellmu fuq Dr. Elix, nafu wkoll għax nafu daqsxejn personalment u naf kemm huwa persuna mill-aqwa anke f'xogħlu, illi dan Dr. Elix ukoll joqgħod sajjem għal ċertu ħinijiet, għax kif semmejt inti jippreferi li jagħmel perjodu żaħin ma jikolx, però mbagħad għandu pjan. Ta' meta se jiekol, kemm se jiekol. U l-ħin tal-ikel huwa ħin tal-ikel. U l-ħin tal-ikel huwa ħin tal-ikel. U Dr. Elix huwa kardiologu, mhux ċensu illi ħareġ b'teorija. Jiġifieri jekk xejn Dr. Elix jaf il dak mhux qed jagħmel ħsara lill-ġismu. X'inti wara kollox Karl u di semmejniha ħafna drabi u ma nejja qatt nirrepetiha. Mhuwiex fiex ħin tiekol l-aktar li jgħod, imma x'tiekol u kemm tiekol. Iva, hemm kundizzjonijiet li minħabba fihom, pereżempju t-tabib, il-professur jista' jgħidlek Mary, ħalli 3 sigħat, 4, 5 jekk hemm bżonn bejn l-aħħar ikla u li tmur torqod, minħabba f'hekk hekk u hekk fil-każ tiegħek. Minħabba kondizzjonijiet u Ekku, però b'mod ġenerali, diment li m'għandniex kundizzjonijiet mediċi huwa kemm nieklu u x'niklu mhux fi xħin. Tħalla f'estremitajiet Karl, x'taħilli llum. Illi hawn min jgħidlek le, banana wara s-sitta, le. Għax jiena wara li koldik il-banana relax ħanoqgħod ħrafa. Ġismek ma joqgħodx jgħid raġit il-banana mela issa la mhux se juża dan ħan istorja jgħidu. Ġismek iħares blura wkoll jgħid matul il-ġurnata. Iċċaqlaqt jiena tal-imot li dil-banana issa tista' ikollha skop għal dak li għamil diġà. Għal xi xinkilta. U xek, għax jiena ħobb nara, nħobb nispjega bħala bank account. Inti jekk illum lajt xi ħaġa żejda si sejda xejn iktar u għandek iż-żejjed, il-bank mhux jgħidlek le, sa 1000 euro tista' ddaħħalhaw, jew jekk inti kellek bżonn toħroġ daqsxejn iktar mhux jgħidlek le, bil-forsi 1000 euro tikollok mhux sentik. Jismek qisu wkoll. Storage illi jżomm u jneħħi. U biex ngħiduha kif inita, il-tant misħut xaħam hija hemmhekk biex jipproteġina. L-abbundanza hija l-problema. Ġifieri inti jekk Alla ħares qatt timrat, jekk inti Alla ħares qatt bħal minn il-qedem tinqabbad minn ikel, irid ikollok dak l-istor, ix-xaħam, illi inti bih tibqa' dej. Ġismek ħaġib l-enerġija minn dak l-istor, minn dak ix-xaħam. Il-problema hija li meta jkollna wisq minnu, da qed jagħmlilna ħafna ħsara mod ieħor. Ġismek qed jgħidlek ħuj m'għandix bżonn da kollu. Mela allura jibda jikkawżalek il-problemi, jibda jibatlek is-sinjali. Uj, ara x'se tagħmel? Hemm bżonn li jinbidel xi ħaġa. Għal grazzi tal-Alla, nerġa' ngħidlek fejn jidħol exercise Karl
m'hemmx bżonn bilanċ. Però se jidħol l-ikel hija bil-kontra. Illi da qisu elezzjoni irid ikun. Illi il-maġġoranza assoluta ta' drabi li qed niklu importanti ħafna illi jkun ikel illi minkejja li huwa tajjeb ħanieħdu gost bih, irid ikun ikel illi normalment fih biżejjed ilma. Tajjeb u l-famuż frott tas-sajf, champion. Imma wkoll taħt kontroll, mela mhux għax għandi l-frott tas-sajf niekol il-ħin kollu frott tas-sajf biss, jew niekol sakemm ninfaqa il-ħin kollu, isni qiegħed fuq xi cruise. La tkellimna fuq il-cruise. Imma bħal kollox għandu bżonn il-ħin tiegħu wkoll u l-ammont tiegħu wkoll. Il-ħin fis-sens kemm il-darba ħaniklu, da mhux se noqgħod niklu il-ħin kollu. Imma ngħid pereżempju jiena ħadd bejn 2 u 3 porzjonijiet kuljum. Kien diġà biżżejjed. Imma il-mentalità tagħna jew inkella xi mdorrijin hekk il-ħin jikkondizjonana. Dina ġieli semmejta miegħek mela jien filgħodu titqum tittuħu tikol. Bissu l-10 daqqu l-10 x'ħenu bekk qed nistordi nieħol. L-opzjonal hija sa naħdu xarax niklu wkoll l-erba' ħin tat-temp. Biċċa kejk, bla bla bla. 7 dil-ġuħ. Mbagħad llum ma sirniex norlu kmieni ħafna nies għax forsi noħdu pjaċir noqogħdu naraw film jew noħorġu eċċetera u nerġgħu nieklu. X'irid ngħid, Volderi, ħafna drabi qed jiġrilna illi f'moħħna għandna biss ser nieklu, kemm ħaniklu u meta ħaniklu u Alright, l-ikel huwa meħtieġ għaliex ma rridux immorru mill-estrema l-ieħor. Għaliex qabel ma ntemmu din is-sessjoni nixtieq li nkompli daqsxejn fuq dik l-istorja li għattilkom li ħan nużawha għal waqt il-konsulent psikjatriku tagħna. Għaliex minn estrema l-ieħor jagħmel ħażin ukoll. Illa li xjaffetwa is-saħħa ta' dak li jkun. Ma rridux naslu festat illi dak li jkun kull ma jikol jibda skużi jirreġettaħ jaqalaw jew inkella illi jikol ammonti tant zbilanċjati illi mhux biss ħajonqos imma wkoll ħajżbilanċjalu anke saħansitra is-saħħa tiegħu mentali. Dan affarijiet illi ġraw jistgħu jiġru u għalhekk wieħed irid joqgħod attent. Ħammorru għal dan ir-riklam, sinjuri, bqgħu magħna għaliex wara ħaniftħu linji tat-telefon min jixtieq jintervjeni jista' jidħol magħna fuq 27 500 500 27 600 600. Issija 15-il minuta, bqgħu magħna. Hamilton Travel iħabbru destinazzjoni ġdida bi cruise liner MSC Lirica li se jibda jidħol Malta kun nhar ta' ġimgħa bejn Ġunju u Settembru tal-2020. Dan se jsir fuq talba ta' bosta Maltin u Għawċin illi xtaqu illi jkun hemm cruise liner minn Malta għal Malta kull ġimgħa illi jsalpa lejn il-vant tal-Mediterran. Ir-rotta tal-MSC Lirica se tkun Sirakuża, Venezia, Dubrovnik, Korfu u Ċefalonia fi Greċja. Se jkun hemm kabini ta' 2, 3 jew inkella anke wkoll 4 persuni għal familji kbar. In-numri tal-kabini disponibbli kull ġimgħa ser ikun limitat għalhekk wieħed jagħmel sew illi jaħseb kmieni biex jibbokkja kabina f'dan il-cruise liner meravigliuż. Ta' kull ġimgħa ħajkun hemm tour leader ta' esperjenza li jirrappreżenta lil Hamilton Travel li jakkumpanjakom tul il-ġimgħa kollha fuq dan il-cruise liner Lirica. L-MSC Lirica se jibda jitlaq minn Malta għal Malta kull nhar ta' ġimgħa cruise ta' 7 tiljieli. Jekk il-ħolma tiegħek tixtieq issir realtà, ċempel minnu fih lil Hamilton Travel. We make it happen. Aħna mill-kultura tagħna, speċjalment aħna l-Maltin, fl-modi tant snin ilu kien ikun hawn kompetizzjoni fi triq li ma ħatwellet l-ikbar tarbija, pereżempju. Skuru, Volderi, u l-maestra kienet tifraħ dak iż-żmien u tgħidli isma' tarbija tiegħek qed tiżen daqshekk bejn wieħed u ieħor għax kien ikollhom miżien u fit-triq kulħadd mixaw għaliex it-talija kellha Alla jbierek tarbija kbir. Illum l-affarijiet inbidlu ħafna għal grazzja tal għandna ħafna nies illi huma esperti u jigwidaw in-nisa li huma tqal pregnant x'tip ta' diet għandhom jieklu għalkemm ħafna ġenituri jinkweraw għal uliedhom
Għaliex imdorrijin li irridu jiklu għal tnejn, jekk mhux għal tlieta. Menzi dinja teorija kienet ħażina. U il-fatti qed joruna mod ieħor illum. Id-drawiet, diffiċli biex wieħed ukoll jaqtaħħom. Inti u titkellem l-ewwel qabel morna l-break. Ftakart xi ħaġa li kien qalli ħabib tiegħi. Kien qalli imma n-nies kif jirnexxilhom joqogħdu jiena filgħodu nkun irrid bżonn qalli kafe u sigarett. Qedlu dak inti li qed tgħid lil moħħok. Jekk il-moħħok qed tgħidlu għandek bżonn kafe u sigarett, hekk ħatemmen, qalli manka meta jiena ma nkunx irrid. Lem jinklinani, dak huwa l-famuż vizzju. Illi jista' jkun drawwa. Kif qed tajjeb inti hawn diversi nies Karl illi jgħidu filgħodu bil-fors irid nieħu xi ħaġa u fl-10 u f'nofsinhar għax inkella nistordi. Illi jista' jkun illi vera jekk inti għamilta darba darbtej, tlieta, erba', ħamsa ġranet konsekuttivi u bqajt tistordi, mela jista' jkun li forsi inti insertajt illi vera jekk ma tikol xi ħaġa forsi tinżillek il-pressjoni, forsi għandek kundizzjoni medika oħra u allura taffettwak hekk. Però fil-maġġoranza dik hija għax aħna drajna hekk. Karl, irrotata ħafna mas-suġġett, ħanati dan il-parir illum għax naħseb li jista' jgħin ħafna nies. Illi jekk aħna nagħmlu regoli ta' fiex ħin nieklu, ħajjejna ħafna. F'liema sens. Mela jekk jiena ngħid pereżempju isma' jiena niekol pereżempju l-aħħar tlieta tal-ġurnata fit-8. Fit-8 u nofs magħluqa l-kċina. Kif jiena mort ristorant, mhux se jsajruli, mela għalfejn għandi nitfisset u għax qiegħed iddal wara 8 u nofs jiena u ma nafx qed nagħmel bidi, jew għax qed nara logħba futbol forsi qabditni tensjoni, jew għax hemm dak it-teleseries illi dik Madonna tal-ħniena issa qiegħda mal ieħor irid imur bil-fors niekol. Kieku qiegħda ġo restorant, nista' nagħmel hekk? Le. Mela qiegħda d-dar ma nistax. Però jista' jkun li jien għandi tuck shop viċin tiegħi, illi dak it-tuck shop pereżempju jservi te u jservi pereżempju chewing gum. Mela jiena ħanħalli li nnifsi li wara 8 u nofs jekk ġietni xi leblieba mort għal xi bela te illi ħadd ikkalmani. By the way, hemm tejjiet u tejjiet ukoll, pereżempju hemm il-famuż green tea Karl, illi iktar ħajjistimulak, iktar isu ħajqajmek, mela mhux ħajjinek torqod. Però jien naf tejjiet bħal herbil u kamomilla. Mhux biss ħajjinuk biex inti tikkalma u tirrilassa, imma ħajjinuk biex torqod aħjar. U anke l-famuż chewing gum, il-famuż chewing gum huwa magħruf. Illi inti waqt li jisek forsi qed tiżvoga, tajjeb, l-aħjar ikun sugar free, sabu li wkoll fil-maġġoranza tal-każi jaqta l-ġuħ. Issa min jgħidlek jien aktar jaqbadni ġuħ, mela jekk iktar jaqbdek il-ġuħ, tieħdux lilu. Fejn rid nasal Karl? Il-jekk għamilna regola, jekk ngħid jiena pereżempju ħanikol għal-mod tal-kelma bejn nofsinhar u 8. Mhux se noqgħod niekol qabel għandi biċċa stress fuq ix-xogħol, ħanara x'ħan nagħmel qgħod immur nikol dak il-gallettini u nieħu mill-kejk tal-oħra li għandha l-birthday. Le. Jiena niekol bejn nofsinhar u 8. Tidħol f'dik id-disciplina Karl. Illi minkejja li xorta qed tiekol kemm għandek bżonn, għax dak huwa importanti, inti ma ħallejtx lilek innifsek tiżvoga fl-ikel meta tkun jew stressjat, jew għajjien, jew nervuż, jew kuntent wisq. Għax dit tajba. Tallimna meta nkunu żgħar kważi Karl, illi nassoċjaw dak il-junk food store, għandek il-birthday ħanieħdok issa fil-praċett nieħdok fil-griż ma nieħdok dak it-tifel kif rabbejtu. Illi qed jassoċja il-ferħ u okkażjoni speċjali ma dak ir-ristorant tal-junk food. Bil-kontra dun nagħmlu. Illi t-tifel dun derruħ illi jekk hu għamel tant xi ħaġa tajba, tajjeb, intuħ rigali illi nixtiequ li biżmien nagħmluh jassoċja dawk ir-rigali ma' affarijiet tajbin. Ma' ferħ affarijiet tajbin. Xi pretendu? Illum sirna semmejta kemm darba miegħek Kardi, iwa wara funeral imorru nieklu ukoll. Qed niċċelebraw dak li jkun kważi ħallina. All right. U qed nara l-fader hawnhekk illi jekk aħna nemmnu illi wara dil-ħajja ħajja aħjar. Kulħadd għandu dritt jagħmel li jixtieq. Imma mhux insibu kull skuża biex niffangaw iwa donnu l-ikel għax qed insemmu l-ikel, efimni. L-ikel huwa passion, għadirija jena ġuħanna, l-ikel huwa passjoni, li tikol l-ikel tajjeb, illi tuħu gost tikol, għaw ħafna nies li verament, kullħat jħobb jikol, ma ħafna nies li verament jħobbu jiklu. Għana mux din najdu li ma tikolx, jew inkella l-ikel mhuwiex tajjeb, x'tip ta' ikel irridu niklu. Issa, sfortunatament, illum huwa aktar aċċessibbli
ikel illi mhux daqstant huwa san. Mhux fit-toma nerġa' ngħid, x'hawn min jgħidlek mela pastis mhux tajjeb, u inti mhux bin il-pastit sejjaħ mela. Iskolli tajjeb. Imma tieħu pastis mod u tieħu tużana mod ieħor. Ekku. Jiena kont meta kont dak iż-żmien il-kafetterija ta' minn 20 sena, kien hemm nies li jiġu jixtru 6 jew 8 pastizzi. U dana kont ngħid imma dalihom jiklu kollha. U Karl, ħanerġa' ngħidlek. Imma kien hemm xi wieħed jew tnejn. Ħanerġa' nsemmi il-qofol. L-azzjoni, x'nistgħu nagħmlu jiena u inti biex nikrew dik il-puxjatura illi permezz tagħha anka dawn l-affarijiet li huma aktar healthy ikunu aktar available u jkunu forsi anke arħas fil-prezz. Għax argument li nifhmu ħafna huwa imma jekk jiena nikol healthy huwa aktar expensive mill-imbarazz. Huwa minnu da. Bil-fors, ħanajdlek għalfejn. Għax number one tista' tagħmel inqas minnu. Mela inti jekk inti kumpanija tikra ċertu healthy food, ma tistax tagħmel bil-massa bħalma inti tagħmel laġin proċessat. Imma jisegħux ma jimxix. Dik hija. Sa ftit żmien ilu, Karl, il-bdiewa ma kinux irabbru brokkoli hawn Malta. Pereżempju. Kien hawn dik il-puxjatura, dik ir-request għal brokkoli u llum kullum kien isibu l-brokkoli. L-istess ta' hemm anke għażliet tgħidli imma il-frisk dejjem frisk naqblu. Imma hemm għażla ta' ikel li huwa frisat. Tajjeb, hemm għażla ta' ikel li huwa aktar healthy minn ieħor, da bħal kollox fil-ħajja, bħal klassifika tal-futbol. Għandek min jiġi l-ewwel, it-tieni, it-tielet, ir-raba' u l-aħħar. Jekk jiena m'għandix the best option available, ma nistax immur ikċina issa u nagħmel ikla bnina friska kollox lest, ħammur għal the second best option. Jista' pereżempju nsib servizz li wassal li ikel id-dar ta' healthy food. Jekk dik is-second best option mhux available laqqas. Nistajna pereżempju niftijem mal-kunjata jew mommi illi sajjar li healthy food. Jekk dik mhux available laqqas, x'nista' nixtri minn is-supermarket illi forsi hawn anke supermarkets by the way illum għandhom kċina isajrulek. Tista' tmur anke inti ġo restorant tgħidlu isma' jiena ħnaddi għal take away, preparali dik it-tjali jikla u kilta. Pereżempju, għax hemm l-għażla. Mhux hekk. Anka semmejt supermarkets illum, supermarkets illi tista' tmur tixtri l-ikel msajjar lest waqtieri, imma għandek l-għażla. Waqtieri għandek kontenetur kollu ħaxix, kif semmejna l-brokkoli, brunġiel, arabali, bżali kolorit, kollox griljat. Għandek it-tiġiġa pereżempju, għandek is-sider tat-tiġiġ, ma mbagħad għandek l-aġin. Mux ħażin tajjeb, ma għandek il-patata, mux ħażina tajba. U għandek affarijiet oħrajn. Bidri, inti għandek l-għażla. Issa, min ħajamela dik l-għażla, mux l-individwu. U l-ironija Karli din, illi minnu qed jimxi ma' pjanta ikel biex bih jonqos mix-xaħam, għax għandu kwantitajiet kontrollati, normalment anka il-kont tas-supermarket ħajġik anqas mis-soltu. Għalix? Għaxa fuq dak li kellu aktar nutrittiv u aktar expensive ħanuża dik il-kelma, għax inti ma xtrajtx fil-kwantità, inti anka frankajt il-flus għal ironija tal-ħaġa. Waqt li mbagħad li tara super trolleys, tex kemm ġini dal-kont u jekk tasax fih dak ħlif. Ma jkunx hemm. Ok, ħanibdew nagħmlu daċi l-konklużjonijiet tagħna għal din is-sessjoni. Naċċen aħna qegħdin nippruvaw hawnhekk flimkien mal-espert f'din is-sessjoni, Mattejus, huwa illi l-għażla hija tagħna. Madanna kollu għalkemm wieħed irid jażel x'tip ta' ikel jiekol, kif jiekol, meta jiekol, x'tip ta' ikel jixtri biex isajjar jew nkella x'mezzi ta' alternattivi jista' wieħed ikollu biex jiekol. Hemm ukoll il-parti l-oħra, illi hija il-parti ta' l-eżerċizzju. Dawn huma affarijiet li jmorru fl-imkien u importanti bħal meta għandek xi ħaġa illi ma tistax tifforma koppja jekk m'hemmx persuna u persuna. Għaddi l-istess ħaġa, tant kemm huma intimi daw l-affarijiet fl-imkien l-ikel u t-tip ta' eżerċizzju illi finalment l-equals tagħhom, ir-riżultat tagħhom huwa saħħa aħjar fuq l-individwu illi dawn irdu jmorru fl-imkien. Issa, l-ikel għandna ċans illi aħna nistgħu nikkontrollaw. L-eżerċizzju mhux kulħadd jista' jagħmel l-istess eżerċizzju. U hawnhekk għandek il-dilemma, isma' jien nista' nikkontrolla l-ikel iva. Jien nista' nagħmel ċertu eżerċizzju li ma niflaħx nagħmel? Le. Jew nista' nagħmel dal-eżerċizzju iva għax niflaħ. U allura hawnhekk jidħlu nies esperti.
Issa, għalxiex nagħmlu dawn it-tip ta' sessjonijiet? Nagħmlu dawn it-tip ta' sessjonijiet għal dawk illi b'xi mod jew ieħor m'għandhomx linja gwida, ma jafux minn fejn ħajjibdew, jixtiequ. Imma ħafna drabi dak li jkun jgħidlek imma min ħajgħid li x'għandi nsajjer. Jiena naf insajjer biss dan it-tip ta' jekk għax hekk konna mdorrin anke għand ommi, pereżempju, id-dar. Jien naf it-tnejn aġin il-forn, it-tlieta injokki, l-erba' nagħmlu għalli, il-ħamis, insomma, tafu xirrid ngħid. U allura m'għandhomx linja gwida. Illum għall-grazzja tal-Alla hawn nies esperti li jistgħu jiggwidawkom. Dajje forsi tkun daqsxejn diffiċli għal-bidu biex iddawwar il-menu tal-familja tiegħek imma b'xi mod jew ieħor tirranġa ta' u ndiri jibqgħu fiċ-ċerk. U mhux jaq. La jaqħassu ta' dam x'jaq. Għad duqtu tajjeb hekk u tomata xejn. Tomata xejn għax tagħmlu int. Jew nkella xtawulek tomata xejn. Għax illum hawn ħafna ħwawax tista' tagħmel mal-ikel. Insomma, nagħti spjegazzjoni fuq l-ikel. Li rrid ngħidu illi hawn min lest li jgħinek. Bħal kull ħaġa oħra. Bħal meta inti klif ċertu spiritwalità, tajjeb u tmur għand persuni bħal Fader Mario li ħajnaqat magħna bħalissa biex jipprova jgħinek terġa' takkwista dak li tlift lura. U l-istess ħaġa nies bħal Mattejos, nies oħrajn li huma involuti f'dan il-qasam qegħdin hemm biex jgħinuk. By the way, id-Dipartiment tal-Promozzjoni tas-Saħħa jagħmel minn kollox biex jipprova jwassal messaġġ. Tajjeb, għodri is-servizzi hemm qegħdin ukoll. Però hemm servizzi oħrajn li huma personalizzati iżjed u forsi hawnhekk nagħmel l-appell min jixtieq aktar informazzjoni jidħol fuq is-sit tagħna fliving.tv jista' jċempel ukoll fuq 21664566 extension 111 biex jikellimna b'mod konfidenzjali u aħna ntuh l-informazzjoni. Aħna qegħdin hemmhekk biex ngħinu lil dak illi jkun li jixtieq li jagħmel l-ewwel pass. Il-bieraħ ħabiba tagħna Joyce li intervjenit waqt il-programm qalet biex nitla' fuq il-bejt irid nagħmel l-ewwel pass mit-tarġa ta' isfel. Jekk ma tibdix dak l-ewwel pass ma tasax fuq il-bejt. Naħseb illi huwa punt kruċjali. Imma wkoll irdu nagħmlu ħilitna kollha biex niċċaqalqu nagħmlu l-eżerċizzju. Kollox jibda minnek. Trid tiddeċidi jekk vera xbajt hemm x'tista' tagħmel. Kif edna, jekk tħares imqar tibda tolli daqsxejn wiċċek u ddawra madwarek tajt jien hawnhekk f'dal-kabord, f'dal-friġġ, x'hemm li qed ifixkilni, x'hemm li t-triq tiegħi flok ma ħadkun lixxa jiena stess qed nagħmilha mħarbta, qed nagħmilha aktar diffiċli, qed nagħmilha aktar kontrija. U nibda niklirja naqra, nibda nsewwi naqra dawk il-ħofor. Tajjeb. Issa, inti semmejt punt mill-aqwa u l-politiċi, Karl, jitkellmu ħafna fuq kwalità tal-ħajja aħjar. Kwalità tal-ħajja aħjar mhux biss kemm ikollok flus fil-but, għax da jista' jkollok inti il-flus fil-but. Imma jekk m'intix kuntent, jekk inti m'intix tħossok tajba miegħek innifsek dak il-flus ma jistgħux jixtrulek il-kuntentezza. Daħad ma jgħid ħalħalsek, ħalli tagħmilni happy. Le, minnek trid tiġi. Mela, huma affarijiet daw illi huma bażiċi immens. Però l-bniedem dak li hu Karl. Il-bniedem huwa x'jiekol, kif jiċċaqlaq u kemm jiċċaqlaq, kif jorqod, kif iqum, x'jixrob u x'arja jieħu. Wara kollox, jekk taqbad daw l-affarijiet u toħodhom miegħek x'imkien ieħor, dawk huma l-affarijiet li ħajżommok ħajjin, mhux il-flus. X'qed nipprova ngħid? Il-flus mhux importanti u żgur mingħajrhom ma nagħmlu xejn. Kieku jiena pereżempju Karl għalmija onestament m'għandix il-flus, jien ma sax niġi hawn għax kieku jrid inkun hemmhekk fejn nagħmel xogħli nitrenja lin-nies. Imma għax għandna coaches li nista' nafdhom ngħid dawk huma imħallsin biex jagħmlu xogħolhom jiena nista' fuq il-programm tiegħek. Il-Knisja li stess qed nara l-Fader Mario, kieku l-Knisja m'għandix ir-riżorsi, m'għandix il-flus, kieku forsi għandha kappella waħda x'imkien u ħadd ma jaf biha. Imma il-Knisja għandha tant reach, għandha tant saħħa, tajjeb kemm fuq proprjetà, kemm fuq abbundanza anka ta' nies li jaħdmu magħha, sa tilħaq lin-nies. Nara anke l-Papa jitkellem fuq Twitter, fuq Facebook. Żgur għandu nies ukoll illi qed imexxew f'dik id-direzzjoni, mela l-flus huma importanti immens. Però wara kollox, il-kuntentizza mhijiex b'kemm għandek flus il-bank jew m'għandekx, il-kuntentizza hija kif jaħdem ġismek, kif tħossok miegħek innifsek u kif tħossok ma ta' madwarek. L-ikel, l-exercise, l-irqat u l-ilma daw kollha ħajjejnhom bil-kbir.
Sinjuri, naħseb li din il-dikjerazzjoni tant sabiħa u pozittiva wasalna fit-tmim din is-sezzjoni illum waqt il-programm tagħna F Living Show. Nirringrazzja ħafna lilek illi wkoll qatt tissegwina fl-ewwel parti tal-programm tagħna. Kważi jenna 3 kwarti għaddejjin flimkien ma' Mattejus u allura f'dan il-ħin żgur li konna nagħmlu nofsija training u anke koll nitrejqu ikla tajba u sana. U shower. U shower tajba u